Il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija Silvio Xkembri u d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Eliksa Saliba żaru l-uffiċini ta' Indis Malta, l-entità nazzjonali responsabbli mill-amministrazzjoni taż-żoni industrijali tal-Gvern madwar Malta u Għawdex flimkien ma' faċilitajiet relatati magħhom. Id-delegazzjoni kellha l-opportunità tiltaqa' mal-ħaddiema fl-entità li qed tkompli tiżviluppa tal-joqsma industrijali ħalli joffru spazji adekwati għall-attività ekonomika. Fl-istess waqt l-Indis tikkollabora mill-qrib m'entitajiet oħrajn, dipartimenti tal-Gvern u fornituri ta' servizzi biex ittejjeb is-servizzi offruti. Permezz tal-immaniġġjar kontinwu f'soluzzjonijiet innovattivi u ta' kwalità fil-qasam tal-proprjetà industrijali, l-Indis għandha rwol kruċjali fit-tisħiħ tal-iżvilupp ekonomiku sostenibbli tal-Gżejjer Maltin. F'kummenti lil One News, il-Ministru Xkembri enfasizza l-importanza tas-settur biex Malta tkompli tkun ċentru ewlieni tal-investimenti. Allura rridu naraw li nkomplu nkun ta' sostena l-familji Malti u Mawċin u għalhekk il-viżita tal-identità ġewwa Indis kienet propju sabiex inkomplu nagħtu messaġġ ta' serħan il-moħħ bil-ħidma li għaddejja tant tajjeb ħalli nkomplu nakkomodaw ġewwa pajjiżna l-investimenti kbar li qed jirnexxielna niġbdu ġewwa pajjiżna. Id-deputat mexxej Laburista wkoll innota li qabel l-2013 l-isfida kienet żoni industrijali vojta illi kellhom bżonn jerġgħu jingħataw il-ħajja biex jiġġeneraw ix-xogħol. Illum bil-maqlub l-isfida hi kif se jintużaw aħjar l-ispazji eżistenti, limitati u jinħolqu oħrajn ġodda għall-industriji u niċċeċ li qed jiżviluppaw f'pajjiżna. Fl-2013, qabel l-2013 tlaqna minn sitwazzjoni u sibna sitwazzjoni bħala Gvern Laburista li l-ikbar sfida li kellna kienet żoni industrijali vojta. U ridna naraw kif dawn iż-żoni fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu jibdew jaħdmu u jiġġeneraw ix-xogħol u jkomplu jgħinu lill-ekonomija tagħna. Llum il-ġurnata għandna sfida li hija totalment kontrarja ta' dak li kellna fl-2013 fejn l-ikbar sfida li għandna hija li nutilizzaw aħjar l-ispazji li għandna u noħolqu spazji ġodda għal dawk l-industriji ġodda li jridu jiġu f'pajjiżna u niċċer ġodda illi kif ħabbar ukoll il-Ministru Silvio Xkembri ser ikunu qegħdin jiftħu u joperaw għall-ewwel darba f'pajjiżna.